ħares ftit, ara bil-kemm tidher, hija żerriegħa żgħira ħafna. Imma jekk tagħtiha żmien, l-ilma u l-kura meħtieġa, kapaċi tikber f'siġra kbira u toffri dar għall-safar u dell għal kull min jgħaddi u joqgħod taħta. Ġesu jsemmilna din iż-żerriegħa meta jxebbaħ lis-saltna ta' Alla ma' żerriegħa tal-mustarda. Żerriegħa ċkejkna li tikber f'siġra kbira. L-istess il-fidi tibda b'affarijiet żgħar. Meta kont tfal, min jaf kemm qalulek bus il-bambin, rott is-salib, ejja ħanejdu talba. Dawn kienu żerriegħa. Illum tista' tkun il-frażi Ġesu għejni u ħsiebi mulej. Jew xi talbiet żgħar oħra li ngħidu matul il-jum aħna għaddejjin bix-xogħol u b'dak li joffrilna l-jum. Jekk dawn nikkultivawhom u nsaħħuhom b'talbiet oħra, bil-quddiesa, bis-sagramenti, bħin quddiem Ġesu u qari tal-Bibja u qari spiritwali, minkejja l-iżbalji tagħna, nistgħu bħas-siġra nikbru fil-fidi li timbuttana biex nofru d-dell u mħabba l dawk ta' madwarna dak li ngħidu u nagħmlu. Il-fidi mhix li ma tagħmilx żbalji, tipprova, imma jekk taqa' ma ġara xejn, itlob maħfra lil Alla, aċċetta l-ħażin li għamilt u erġa' prova jgħix tajjeb u għafda f'Alla. Tibżax titlob, anke jekk faċilment tiddistratta ruħek. Kelma żgħira, mulej jien nafda fik. Jew bħalma kien jgħid San George Preka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Din tkun biżżejjed għax il-mulej li jara xemm f'qalbek jifhmek. Jekk qed issiba diffiċli biex taħfer lil xi ħadd, itlob għal din il-persuna u itlob lil mulej jagħtik il-grazzja li jrattablek qalbek. Biżmien, pass wara pass, kapaċi tfiq int u taħfer. L-importanti li ma taqtax qalbek u għafda f'Alla li dak li hu impossibbli kapaċi jagħmlu possibbli. Forsi tgħid u iva billi nsum ma nikolx ħelu innaqqas xi ħaġa li nħobb. X'differenza se tagħmel? Ftakar fiż-żerriegħa tal-mustarda. Affarijiet żgħar li jgħinuna nikkontrollaw lilna nfusna u niftħu qalbna l-Alla. Ir-Randan hu żmien tajjeb fejn jien niżra u nikkultiva ż-żerriegħa tal-fidi li jien arċivejt fil-magħmudija. U għadda kemm għadda żmien qatt trid tikber u tibqa' tikber. F'din il-ġimgħa jitlob, għid kelma ta' ġid. Ħobb u għamel xi sagrifiċċji. Is-sabiħ ta' din iż-żerriegħa hija li hu Alla li jkabbara. Ix-xogħol tiegħek u tiegħi u li niżirha u nikkultivawha minkejja djufijiet tagħna. Iftakar, tistenniex biex tibda tgħix il-fidi. M'hemmx bżonn tistenna li tkun perfett u ma tagħmel xejn ħażin. Ibda u kompli għejx. Minkejja li m'intix bniedem perfett, ftakar f'Alla u kelmu. Għafda fih u ħallih jagħmel kumplament.